F'intervista fuq l-Istazzjon 1, il-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Roberta Bela enfasizza li se jkun qed jagħmel ħiltu kollha sabiex il-ħolma tal-poplu Malti Wawċi dwar Manuel Island iwettaqa'. Tgħid li l-ħolma tiegħi x'inhi l-ħolma mhux li nġibollu għall-poplu. Żgur, jiġifieri qed nifhem kemm huwa b'saħħtu s-sentiment hemm barra li jixtiequ li din il-gżira ġol gżira, tkun tal-poplu. Hija ħolma tiegħi wkoll, issa però jiena l-ħolma nitkellimx bħal ħadd ieħor, ngħid hija ħolma ma tistax issir. Jien se nidħol għal xi ħaġa ħa nidħol għaliha biex nirbaħha u nirbaħha l-Lawċin u l-Maltin. Dan fil-waqt li fl-istess intervista, il-Prim Ministru rimarka kif mhux se jkun qed jeskludi li jingħata bidu għal proċess ġudizzjarju. Mhux neskludi wkoll illi anke fis-sigħat li ġejjin ikun hemm il-bidu ta' parti minn proċess ġudizzjarju biex nikkawtelaw il-pożizzjoni tal-Maltin u tal-Lawċin biex nagħmlu dak kollu li huwa possibbli biex dik l-art tinġib għand in-nies. Dak kollu li huwa possibbli. Mhux bil-populiżmu imma b'azzjoni konkreta li naf laħa wassala. Ta' punt li verament bilna mal-petitioners. Għattilhom ara jiena l-ġlieda tagħkom hija l-ġlieda tiegħi nagħmilha. Nagħmilha likom għax nemmen fiha. Din hija kawża li nemmen ħafna fiha jiena. Fil-fatt riċentament, il-Prim Ministru ltaqa' ma' rappreżentanti tal-firmatarji tal-petizzjoni biex Manuel Island isir park nazzjonali u ma' grupp ta' nies li 15-il sena ilu kienu investew f'bonds u isma li kienu nħarġu għal dan il-proġett. Semma kif inhu l-obbligu legali u morali li din il-kwistjoni tiġi trattata bil-galbu u mhux bħalma kien seħħ fis-sena 2000 taħt Gvern Nazzjonalista bil-konċessjoni bi ftit flus lil Consortium Midi għall-iżvilupp ta' Tinja Point u Manuel Island. Flimkien ma' dan kollu, il-Prim Ministru elenka b'qawwa s-sentiment li t-taxxi tal-poplu Malti Wawċi mhux se jkunu mittiefsa brabta ma' potenzjalment ksur ta' konċessjoni. Li m'għandux ikun li mit-taxxi tal-poplu inħallsu l-mijiet ta' miljuni lil min potenzjalment kiser il-konċessjoni. Ħanejt potenzjalment ħankun kawd f'dan il-mument naħseb hemm l-iktar mill-potenzjalment li nkisret din il-konċessjoni, però li mit-taxxi tal-poplu tagħna nikkumpensaw spekulaturi li jien nemmen li minn Tinja Point ħadu biżejjed. Naħseb li ma tkun mhux naħseb anzi konvint li mhijiex id-deċiżjoni tajba. Hawnhekk il-Prim Ministru saħaq kemm l-ambjent ta' kwalità u ta' priorità għal dan il-Gvern. U dan qed jiseħħ permezz ta' diversi investimenti, inkluż dak tal-impjant tal-Waste Surf Fruity Line fejn issa se jkun qed isir park għal familji Maltin u Wawċin. Innota kif Project Green palissa d-dejja b'19 il-proġett ta' artijiet li flok ġew żviluppati se jkunu qed jinbidlu fi spazji ħodor miftuħa. Ġie rimarkat ukoll kif l-emissjonijiet naqsu b'90% u dan grazzi għal bosta proġetti inkluż dak ta' Shore to Ship u kien hawn fejn il-Prim Ministru żied jgħid li sas-sena 2026 it-tieni interconnector se jkun qed jaħdem qatih flimkien mal-installazzjoni tat-turbini tal-enerġija rinnovabbli li se jiġu installati fuq l-ibħra ekstraterritorjali u anke permezz tal-proġett tal-Waste to Energy.